Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borci propona setta proposti li qal għandhom iwasslu għat traħis medju ta' 30% fil-kontijiet tad-dawl tal-familji. Fid-dar ċentrali, Dr. Borci qal li l-familji llum qed jgħixu realtajiet ġodda li jitfgħu biżijiet fuq il-kontijiet tad-dawl. Maħniex ħanamlu għedi illi jintilfu f'sistema burokratika, imma roħs li jidher fil-kont tal-Maltin u tal-Awċin kollha. Dan huwa pakkett li jindirizza propju l-għoli tal-ħajja b'mod dirett, b'mod prattiku. Mhux kliem sabiħ, mhux headline, imma propju flus li jibqgħu aktar fil-bwiet tal-familji Maltin u Awċin. Il-Partit Nazzjonalista propona 5 miżuri ewlenin li bihom jinvesti 30 miljun euro fis-sena. 2 minnhom jaraw l-eliminazzjoni tal-ħlas tal-kirja annwali tal-meter lir-residenti u l-bdiewa u r-raħala. Għalli bekk 228,000 dar se tifranka l-kirja tal-meter fil-waqt li l-bdiewa u r-raħala se jaraw roħs ta' 15%. Il-bdiewa u r-raħala mhumiex sempliċement settur ekonomiku, huma parti mis-sigurtà tal-ikel ta' pajjiżna. Huma parti mill-identità rurali ta' pajjiżna, huma wkoll il-ħarsien tal-artijiet ta' pajjiżna. Il-ħlas tal-kirja tal-meter se jitneħħa wkoll għal qdiet volontarji, bekk dawk li jaqgħu fil-kategorija ta' single face jibbenefikaw minn 120 euro roħs annwali u dawk ta' tri face se jibbenefikaw bejn 240 euro u 360 euro f'roħs annwali. Miżura oħra hija dik li titneħħa tieni residential band bekk taħt Gvern Nazzjonalista. Residenza tħallas 10 cents 47 għall-ewwel 6,000 kilowatt issja minn flok bi 12 cents 98. Ix-Shadow Minister għall-Enerġija Mark Anthony Samut qal li l-Partit Nazzjonalista jindirizza wkoll il-persuni li jgħixu waħedhom bl-estensjoni tal-ekorriduzzjoni. Spjega li kif titħaddem din l-iskema tagħmilha diffiċli biex persuna li tgħix waħedha tibbenefika. Bekk il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li minn 2000 unit fis-sena l-ammont jitlaq 3,000. Għal din se tkun applikabbli għal 51,000 persuna u b'kollox se jkun hemm roħs ta' 42% għal persuni li jgħixu waħedhom. Miżura oħra tara l-investiment ta' 60 miljun euro biex 175 gigawatt issija ta' enerġija tibda tiġi prodotta mill-enerġija mix-xemx permezz ta' pannelli tal-aħħar ġenerazzjoni fuq binijiet tal-Gvern bħal skejjel u parkeġġi u mingħajr ma tittieħed l-ebda art agrikola. Spiega li traħis fil-kontijiet se jvarja skont il-konsum, is-servizzi għandhom u l-persuni fir-residenza bil-medja tkun ta' 30%. Għalli traħis jidħol fis-seħħ fl-ewwel budget bir-rati japplikaw mill-ewwel ta' Jannar 2026. U għażid jgħid is-sussidi jibqgħu jingħataw sakemm ikun hemm bżonn biex it-tariffi jibqgħu applikabbli sa l-aħħar tas-sena. Ippropona wkoll aktar trasparenza fil-kontratti tal-enerġija, aktar serjetà fl-arms, kontijiet li jinftehmu aħjar mill-konsumatur u kumpens awtomatiku jekk il-konsumatur isofri xi danni.